ħafna drabi aħna jkollna l-idea li Ġesu jitlob ħafna minna. Il-kmandamenti t-tobdijom, kważi l-idea li r-reliġjon, il-fidi, it-taqqalna. U taqbilna ħajjitna iktar komplikata mill-li jien. Diġà ħafna x'nagħmlu. Ġenituri biex tkomplu mat-tfal, biex trabbu l-tfal tagħkom, biex tgħidu ħsiebhom, biex tmorru għax-xogħol, biex imbagħad teħduhom l-ambulem wara li tiġu mix-xogħol, wara li jiġu mill-iskola, ħafna taħbit. U barra dan it-taħbit kollu, allura ma tibqa' wkoll it-taħbit tal-fidi. Tmur il-Knisja, tieħodhom id-dottrina, tieħodhom għall-katekismu, mbagħad forsi jkollok xi laqgħa inti, mbagħad għandek xi biċċa xogħol oħra. U malajr immorru b'idea illi l-fidi tagħna hi aktar toqgħol aktar xkiel milli għajnuna. Jiena naħseb li din is-sensazzjoni ta' ħafna minnha. Imbagħad jiġi fil-Vanġelu tal-lum Ġesu jgħidlek ħenjin, jgħidlek ferħan. Imbagħad niġu għall-Qudiesa nisimgħu qari mill-Evanġelju, ġifieri qari mill-aħbar it-tajba, qari mill-aħbar sabiħ. X'hemm sabiħ fil-Vanġelu, x'hemm sabiħ fil-fidi? Għaliex il-fidi daqshekk importanti, essenzjali, li tista' tgħinna ngħixu b'serenità, ngħixu b'għena, ngħixu fil-paċi, anki s-sitwazzjonijiet l-oħra kollha tal-ħajja. Ibda mill-filgħodu spiċċa sa bil-lejl, sa filgħaxija x'intagħlaq il-jum, x'intagħlaq il-ġurnata. X'hemm sabiħ din il-fidi? Għax Ġesu qiegħed jippretendi li permezz tal-kelma tiegħu u allura permezz tal-fidi tagħna fil-kelma tiegħu ħajjitna tkun differenti milli jien, tkun inqas stressjata, tkun inqas komplikata. Inkunu iktar fil-paċi ma' nfusna u mal-oħrajn. Imma tgħiduli, imma propju il-Vanġelu tal-lum jagħmilna iktar ħinja meta Ġesu jgħidilna ħejjin dawk li huma foqra għax tagħhom hi s-sanna ta' smewiet. X'jiġifieri? Ħejjin dawk li huma bil-ġuħ. X'jiġifieri? Ħejjin dawk li jibku. X'jiġifieri? Jew Ġesu ma kienx jaf x'inhu jgħid. Jew Ġesu ma kienx jaf x'inhu jgħid. Għax aħna nafu storja oħra. Hekk jew le. Għalina ħini mhux il-fqir, ħini minnu marraq fil-ġejt, ħini min għandu l-flus, min għandu l-proprjetà. Għalina ħini mhux min jibki, ħini min jitħaq. U ħini min jitħaq min kapaċi jitħaq b'ħaddieħor u minn fuq dan ħaddieħor. Għalina ħini mhux minnu bil-ġuħ, għalina ħini min ma jafx se jaqbad jiekol tant kemm għandu x'jiekol. Dak hu l-ħin għalina. Allura jew Ġesu ma kienx jaf x'inhu jgħid, jew kellna aħna ma fimniex sew dak li jrid jgħid Ġesu. Ħalli nippruvaw nifhmu imqarrbu l-waħda fil-ħin li għandna. Ħenjin, intom jgħid Ġesu, intom il-foqra. Kien qiegħed jitkellem mad-dixxiekli tiegħu. Kien qiegħed jitkellem ma' dawk li ftit qabel, kif smajna fil-Vanġelu tal-ħadd li għaddej tiftakru, ħallew dajjes tagħhom, ħallew kollox biex jimxu warah. U qed jgħidilhom ħenjin intom. Però dan id-diskors jagħmlu fil-pjanura. Sallu hekk jibda, Ġesu niżel fil-pjanura. Fil-pjanura, fil-mentalità orjentali, fil-mentalità tal-Bibja, tfisser fejn jgħixu n-nies, mhux fuq il-muntanji flori, imma fejn jgħixu n-nies. Allura dan id-diskors Ġesu għamlu għal kulħadd tan-nies, għalkemm qiegħed jitkellem mad-dixxiekli tiegħu, imma qiegħed jagħmlu għal kulħadd dan id-diskors. U hemm dettal sabiħ ħafna li nixtieqkom toqgħodu attenti għalih. Għax kien minnhom Salluqa jgħid Ġesu refa' għajnejh lejn id-dixxiekli tiegħu. X'jiġifieri terfa' għajnejk lejn id-dixxiekli tiegħu? Ġifieri Ġesu kien qiegħed iħares minn taħt għal fuq. Ġesu lilna jistmana, lilna d-dixxiekli tiegħu jistmana. Iħares lejna minn isfel għal fuq.
mhux minn fuq għal isfel kif qed inħares lejkom jien bħalissa. Minn isfel għal fuq. U jgħidilna ħinin il-foqra. Għaw xi ħadd minna sinjur għaw ġew jollidu. Laqqas naqwa miljonari jew miljardari ma' sinjur. Dan li jittifemna Ġesu. Għadna nitwildu għarwenin, u mmutu għarwenin. Imbagħad fin-nofs, bejn dawn iż-żewġ rajjiet kbar, bejn it-twelid u l-mewt, ngħixu bl-illużjoni, pure illusion, bl-illużjoni, li aħna proprjetarji ta' xi ħaġa. Li aħna għandna. Imma jekk għandek tassew, dak li għandek ma jħodulek ħadd, dak li għandek tiegħek. Imma aħna nafu li aħna l-kelma tiegħi hi fażulla, hi falsa. Minu tiegħek ir-raġel tiegħek, minu tiegħek il-mara tiegħek, minu tiegħek it-tifel tiegħek, it-tifla tiegħek. Aħna nies nitwildu foqra u nitilqu minn hawn foqra. Jekk però din l-illużjoni li aħna sinjuri, illużjoni mhix il-verità. Li aħna nakkwistaw xi ħaġa, li aħna għandna xi ħaġa tagħna. Jekk inħossuha jew nagħmluha l-konvinzjoni ta' ħajjitna, imsiken aħna u imsiken dawk ta' madwarna. Imsiken aħna. Kemm hawn nies jagħmlu snin twal il-qorti fuq żewġ pulzieri, fuq pied jew żewġ piedi. Għaliex l-illużjoni x'inhi? Li xi darba żejġ żmien li jien se jkollha ħafna, jien se nkun sinjur. U żmien meta nkun sinjur, mhu se jintemm qal, mhu se jispiċċa qal. Din hija l-illużjoni. Din hija l-ħolma. U minħabba f'dik il-ħolma jien is-żmien ta' veru, il-ħin ta' veru li għandi għad dispożizzjoni tiegħi ngħaddih fl-inkwiet. Jew tal-inqas f'ħafna rabja, ħafna rawa jerġa' minħalli kontinwament. Għax irid nakkwista. Għax dik tiegħi. U Ġesu qiegħed jgħidlek iblaħ nijiet. Iblaħ nijiet. Minn hawn ftit ieħor se jiġu jgħidulek ħajtek. U dak li jintiħdin talih u ħallejt, ta' minn se jkun? L-illużjoni li aħna sinjuri. U Ġesu jgħidilna ħenjin intom meta tafu, meta konvinti, u meta tgħixu skont dak li tafu li intom foqra. Kemm jagħmel sens dak jgħid Ġesu, kemm għandu raġun Ġesu. Nikkonkludi. Il-parroċċa s-servi mhux biex tieħu xi ħaġa minn għandna. Forsi għal ħafna snin kellna din l-idea, u forsi fil-verità hekk ġara wkoll li l-Knisja kienet qiegħda hemm biex tinqeda minn fuq il-poplu. Però Ġesu qatt ma fehma hekk il-Knisja. Ġesu dejjem fehem Knisja, jiġifieri 12 raġel, 12 apostlu, dix-xiebli li qegħdin hemm biex jaqtu lill-bniedem, biex iservu lill-bniedem, biex jgħinu lill-bniedem jgħix l-umanità tiegħu dan il-ftit żmien li għandna hawnhekk u mbagħad l-eternità bl-aħjar mod, bl-aqwa mod. Dan hu l-iskop li għalih Ġesu waqqaf Knisja. Dan hu l-iskop, l-uniku m'hemmx ieħor li minħabba fih jagħmel sens li jkun hemm parroċċa. Dan hu m'hemmx ieħor. Jew nitolbu lill-mulej, għalina kollha kemm aħna. U speċjali għalina s-saċerdoti, ma kollha kemm aħna x'kollha kemm aħna qegħdin f'dajsa waħda. Biex nifhmu narfu li l-kelma tiegħu trid issalvana. Biex nifhmu narfu li aħna tassew foqra. Biex nifhmu narfu li kull ma aħna u kull ma għandna irċivejnih minn għandu bħala don, bħala rigal. Għax jekk hawn xi ħadd fqejjir, mhux jien, mhux int. Imma huwa hu. Alla li kontinwament jagħti kull ma hu, kull ma hu għalina. Saħansibna kif jgħidilna San Pawlu b'mod sabiħ. U
li huwa Alla ma joqgħodx jieħu għalih li huwa Alla, ma joqgħodx ifittex tiegħu li huwa Alla, imma jagħti lilu nnifsu għalina.